ir-realtà tal-kiri u ta' housing affordably edha għolja fl-aġenda. Jiġifieri kemm min-naħa tal-gvern, il-oppożizzjoni, il-Knisja qegħdin jindunaw li hemm daw il-faxex ta' nies li huma vulnerabbli ħafna speċjalment tas-suq tal-kera, ġifieri qed nitkellmu dawk in-nies li m'għandhomx biżżejjed mezzi u jiddependu minn daw il-krajja għoljin. Allura skema bħal di hija skema li tagħmel sens f'dan il-qafas fejn hemm bżonn ta' availability ta' housing għal faxex vulnerabbli. Ġifieri aħna nafu li hemm il-fuq minn 3,000 fuq il-lista, naf li hemm votati numru ta' flus konsiderevoli biex intaffu din il-pjaga u ma dawk il-flus li huma votati skemi bħal dawn qed jagħmlu sens. Mill-psikoloġija nafu li bniedem jekk inti kulħadd ħajjagħmel il-mezz tiegħu, il-matematika tiegħu, ġifieri kulħadd jagħmel jitfa' deċiżjoni fuq miżien u jara x'jaqbillu, ġifieri f'dis-sitwazzjoni fejn bniedem tinkoraġġih tgħid inċentiv biex jekk m'għandux bżonn dik il-proprjetà tiegħu lura u f'dal każ dawn l-anzjani li jieħdu 20% tal-pensjoni hemmhekk qed tinkoraġġixxi li tpoġġik tal-proprjetajiet fis-suq li tagħmilhom available għal min għandu bżonn. Aħna weru wkoll li hemm numru ta' skemi oħra, pereżempju l-għajnuna li joffri lil privat biex jirranġa proprjetà tiegħu biex imbagħad jagħmel available għal kiri. Pereżempju dik hija inizjattiva pożittiva. Qed ngħixu f'realtà fejn dawn in-nies jekk mhux ħansibu dawn l-iskemi li ħajjgħinu ħajkollna nies li ħajjerqu, li qegħdin jerqu, ġifieri kull inizjattiva ta' dan it-tip li tista' taffi l-problema minnaħa tal-Caritas tiġi milquha b'mod pożittiv.